Fil-preżenza ta' diversi atleti bi bżonnijiet speċjali u l-ġenituri tagħhom ġie siġilat ftehim ta' 600,000 euro bejn Special Olympics Malta u Sport Malta għat 3 snin li ġejjin illi mhux biss se jipprovdi għajnuna finanzjarja imma se jsaħħaħ il-parteċipazzjoni sportiva tal-atleti ta' Special Olympics kemm lokalment u anke internazzjonalment. Il-President ta' Special Olympics Malta u mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela tkellmet dwar ir-reżiljenza tal-atleti ta' Special Olympics Malta u qalet li dan il-ftehim isaħħaħ l-inklusività fl-isport. L-isport huwa sabiħ, l-isport huwa b'saħħtu ħafna, l-isport jibni l-karattru tiegħek, jiddixxiplinak u meta l-isport tabbinaħ mal-inklusività hija xi ħaġa speċjali. Jiena kelli l-opportunità li nitla' ma' dawn l-atleti, narhom jipparteċipaw, narhom jagħtu dak kollu li jistgħu biex jagħmlu isem tajjeb lil pajjiżna u fuq kollox anke jkomplu jibnu l-karattru tagħhom. Hija ħaġa eċċezzjonali. Atleta żagħżugħ ta' Special Olympics Malta li frott ftehim preċedenti maġun ma' determinazzjoni li wera kiseb suċċessi u kien preżenti anki għal kompetizzjonijiet ta' Special Olympics Berlin kellu messaġġ imqanqal. Qed nuru li aħna kapaċi, dik hija li nixtiequ nuru aħna li aħna kapaċi nikkompetu, kapaċi anke meta tlemmek jiena rajt il-sħabi jikkompetu, kien hemm ħafna emozzjoni, kien hemm ta' ferħ, ikun hemm mument anke heartbreak għax dawn mhumiex biss logħob, dawn affarijiet li nittrenjaw li nagħmlu ħafna ħin fuqhom, naħdmu d-dieta, ammont ta' prattika bil-gyms, bil-trainings, ġifieri hija ħaġa ta' dedikazzjoni li nagħmlu fiha jfissru ħafna lejna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar innota li l-missjonijiet ta' Sport Malta u ta' Special Olympics Malta imorru jitfit u għalhekk din l-entità qed timpenja ruħha li tipprovdi l-aqwa faċilitajiet sportivi għat-taħriġ speċjalizzat lil dawn l-atleti. Il-faċilitajiet li bnejna f'dawn l-aħħar snin qed jiġu użati kuljum mit-tnej sal-ħadd mill-atleti coaches ta' Sport Malta ta' għal Special Olympics, mhux tal-lek, tal-li anke l-uffiċini ta' Special Olympics huma f'faċilità ta' Sport Malta. U dan ikompli juri li l-affarijiet ma jsirux f'iżolament, il-proġetti jsiqu f'ħolqa waħda ġa waħda biex hekk ikollna suċċess. Il-Ministru għall-Isport Clifton Grima qal li dan il-ftehim qed jagħti l-għoda lill-atleti biex jaħdmu u jiksbu riżultati, mhux biss għalihom infushom imma anke għall-pajjiż. Qegħdin naħdmu f'dan il-każ ma' Special Olympics sabiex nagħtu pjattaforma li wieħed permezz tagħha jista' jippjana fit-tul imma nagħtu wkoll aktar opportunitajiet lill atleti żgħażagħ tagħna illi fl-aħħar tal-ġurnata huma ambaxxaturi għal pajjiżna, ambaxxaturi li rappreżentawna kemm fuq livell nazzjonali imma anke fuq livell internazzjonali.